Jekk qed issiba diffiċli biex għan lejliet l-ewwel tas-sena tibbukja taksi, m'intix waħdek. U r-raġuni hija sempliċi. L-effett pożittiv li tħallu l-kampanji biex ma tixrobx is-suq qed jissuperaw l-aspettazzjonijiet u l-provvista ta' taksis disponibbli f'pajjiżna mhix tlaħħaq mad-domanda. Din kienet ir-risposta ċara li tagħna Matthew Bezzina, kap eżekuttiv tal-kumpanija e-cabs, li għall-mistoqsija jekk rawn żdieda fil-mentalità li aħjar iċċempel taksi flok is-suq taħt l-influwenza tal-alkohol, it-tweġiba kienet immedjata. Iva. Kull sena x-xogħol qed jiżdied u l-market ta' nies li jestu jaqbdu taksi dejjem qed jiżdied. Qed jiżdiedu kollox għandek iktar operaturi u hawn iktar operaturi qed jidentifikaw ma' bżonnijiet tas-suq. Bezzina fisser kif il-konvenjenza, il-prezzijiet iktar kompetittivi u r-responsabilità tas-sigurtà fit-toroq huma il-fatturi ewlenin li waslu għal din iż-żieda konsiderevoli fid-domanda għat-taksis. Bi-flotta tiktar minn 100 karozza li fil-lieli bħal dawk tal-lejliet il-miliet u lejliet l-ewwel tas-sena jkunu kollha barra jagħmlu il-mijiet tal-vjaġġi, il-kumpanija xorta ma tlaħħax mad-domanda. L-ikbar problema mhijiex kemm għandek vetturi, biss kemm kapaċi ġib nis l-lesti ħadmu dawk il-vetturi. L-industrija tagħna hija industrija li topera u tippikja meta s-soċjetà tħobbieċi. Allura ħadd ma jħobbieċi jidħol xogħol fi Christmas Eve, ħadd ma jħobbieċi jidħol xogħol fi New Year's Eve. Ovvjament jiġifieri dejjem nippruvaw biex nipprovdu l-kundizzjonijiet neċessarji biex dak li jkun jażel li jaħdem f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Fissrilna kif lejliet l-ewwel tas-sena hija l-ikbar sfida minn jipprovdi s-servizzi ta' taksis għaliex ikunu qegħdin jaħdmu bir-riżorsi kollha tagħhom. Il-problema prinċipali hija jekk hawnx kapaċità lesta meets the demand that is creating on that particular night. U la night li m'hawnx, jiġifieri inutli n-nies jażlu jużaw it-taksi bħala mod ta' trasport għax ma jkun qatt ma' kapaċità biżżejjed viżavi ta' operaturi u ta' vetturi l-vitri li jkunu jlesti jilaħħqu mad-domanda li ħatinħoloq f'dak il-lejl. Għaldastant appella għal iktar nies biex jitħajru jaħdmu fl-industrija ta' trasport biex din il-mentalità tajba li nħolqot fost il-Maltin tkun ikkumplimentata bir-riżorsi meħtieġa.